Hemm kumplessità ta' fatturi li waslu biex il-gvern jispiċċa wieħed ta' koalizzjoni. Spiċċajna bħala gvern ta' koalizzjoni, ovvjament għandu anka hemm diverġenzi kbar miegħi u ħanajda buċi minn quddiem, mhux miegħi biss. Fil-grupp parlamentari ilha leġislatura sħiħa b'deputati ma jaqblux. Waqt il-programm reżumé fuq One, Franco De Bono jiżvela kif fil-grupp parlamentari nazzjonalista hemm ruxmata deputati uħud li m'għandhomx il-kuraġġ jitkellmu pubblikament illi għandhom diverġenzi kbar ma' Lorenz Gonzi. Gergir, mhux Franco De Bono biss, mhux Jeffrey Policino Orlando biss, mhux Jasmine Mulliet biss, ara naħsbu hemm ruxmata deputati. Din is-sitwazzjoni hija ċertifikat ta' falliment għal Lorenz Gonzi. Biex ma jernexxielekx inti, u nixtieq nagħmel punt importanti, biex ma jernexxielekx iżżomm maqut grupp parlamentari ta' 35, jien naħseb iktar ċertifikat ta' falliment minn hekk. Ma jistax ikollok, b'rispett kollu b'afsa ta' qalb ngħidhom. Franco De Bono insista li pajjiżna huwa mmexxi mill-klikka ta' Richard Kakija Karwana, Edgar Gallia Kurmi u Austin Gatt ifisser din it-tmexxija bħala dittatorjat bil-barka tal-Prim Ministru. L-iskema hija li jekk ma talaqx ħalqek nippruvaw nkisruk. Tajjeb dik l-iskema. Hawn hemm skema. Jew toqgħod kwietu talaq ħalqek u tkun abbati u nħalluk bi kwietek. Inkella nippruvaw inkisruk. Lorenz Gonzi talabni niffaċċja konsegwenzi iebsa tal-email tiegħi għal Franco De Bono imma m'għamilx l-istess mal-Ministri li ġabu l-pajjiż arkub tejħ. Każ klassiku ta' Prim Ministru qiebes maż-żgħir u dajjef mal-kbir. Għaliex għax dad-diskors kellu jgħidu fil-konfront ta' min ġab il-dal pajjiż jew is-setturi li kellu fid-dekasseru tiegħu arkub tiegħu. Il-Prim Ministru ħa pożizzjoni qawwija b'saħħitha fil-konfront Austin Gatt jew jibża minnu. Franco De Bono qal li l-Ministri li ħatar madwaru Lorenz Gonzi huma politiċi li jaħsbu li m'għandhom iwieġbu lil ħadd. Il-Prim Ministru ħa pożizzjoni qawwija b'saħħitha fil-konfront Austin Gatt jew jibża minnu. Il-Prim Ministru ħa pożizzjoni qawwija, deċiża u kien politikament inaċċettabbli dak li għamlet Dolores Cristina f'tal-fondi tal-EU. Il-Prim Ministru ħa deċiżjoni iebsa qawwija b'saħħitha u soda fil-konfront ta' Tonio Fenek. Il-Prim Ministru ħa deċiżjoni qawwija soda b'saħħitha fil-konfront ta' Joe Cassar. Fejn għandek ir-riforma tal-kura primarja x'sar minnha, b'rispett kollu. Stejjer ta' kuljum ta' nies fil-kurituri, ta' waiting list, ta' emerġenza, diżastru fl-emerġenza. Din hija sitwazzjoni inkwetanti u xokkanti. U dak huwa insult minn Dr. Gonzi kif kien l-ikbar insult meta ivvota kontra r-rieda tal-maġġoranza f'referendum. L-instabilità fil-gvern ilha li bdiet bis-sitwazzjoni baqgħet karkar. Franco De Bono jgħid li l-interess nazzjonali kien jitlob lill Prim Ministru isejjaħ elezzjoni bikrija. Jekk rali ma stax imexxi l-interess nazzjonali x'iddetta l-istess interess nazzjonali. Qed mara l-elezzjoni. De Bono reġa' ddikjara li Lorenz Gonzi għandu jieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn issa u mhux f'Ottubru għaliex se jkun qed ipoġġi l-vaganzi tal-miliet fil-periklu. Ġifieri inti meta qed għandu jieħu deċiżjoni, issa għandu jieħu deċiżjoni dwar elezzjoni. That's go.